Ġie żviluppat kors top-up għall-edukaturi tal-kindergarten f'livell ta' baċellerat. Dan bilan li jintlaħqu dawk l-edukaturi tal-kindergarten li diġà għandhom diploma nazzjonali għolja f'livell 5. Dan wara li ġie ffirmat ftehim bejn l-Istitut tal-Edukazzjoni u l-MCAST għal dan il-għan. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana innotat kif dan il-kors ser ikun investiment mhux biss fl-edukaturi li ser ikomplu jtejbu l-ħiliet tagħhom b'riżultat ukoll ta' titjib fis-salarju iżda wkoll fis-settur edukattiv pajjiżna. Għadna kemm nedejna il-politika għall-edukazzjoni tal-etajiet bikrin, ġifri minn 0 sa 7 snin, u fejn f'din il-firxa f'din il-faxxa għandek il-kindergarten educators. U dan huwa proprju li qed nagħmlu llum. Qed nagħtu l-opportunità li l-kindergarten educators tagħna mill-livell 2 jitilgħu għal-livell 3. Il-prinċipal u kap eżekuttiv tal-MCAST Joaquim James Calleja stqar kif dan il-ftehim iffirmat ser ikun qed isaħħaħ l-offerta u l-opportunitajiet għall-edukaturi li fil-futur ser ikunu qed jieħdu ħsieb li kull student jirnexxi. Il-kap eżekuttiv għall-Istitut tal-Edukazzjoni Joanne Grima stqarret kif dan il-ftehim ser jassigura li l-edukazzjoni li tingħata lit-tfal feta bikrija tkun waħda wkoll tal-aqwa kwalità. Il-kors ser ikun qed jingħata fuq bażi part-time fuq medda ta' 18-il xahar u ser jibda f'Jannar li ġej. L-applikazzjonijiet ser jiftħu fil-15 ta' Novembru li ġej.